Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg din il-ġimgħa żar ċentru ta' obstacle training immexxi minn Ivan Gawci, ex-military rescuer li ħarreġ lill-adulti, żgħażagħ u tfal. Matul din iż-żjara, Alex Borg tkellem dwar kemm l-isport huwa l-qalbu. Huwa qal li l-ispazji bħal dawn jgħinuna nikbru flimkien, fiżikament, mentalment u bħala komunità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat għal din iż-żjara mix-Shadow Minister għall-Isport David Agius. Huma iddawru mal-post u setgħu jaraw il-faċilitajiet li hemm u s-servizzi offruti. Alex Borg min-naħa tiegħu sqar li hu personalment jimtela b'enerġija meta jara kif id-dixxilpina u l-passjoni jistgħu jbidlu esperjenza f'opportunità mhux biss għall-ħila sportiva imma wkoll għas-saħħa mentali u l-komunità.